Korosu, nir-ringrazzjak tal-li aċċettajt l-istedina l-VIP lunch, kif inti? Tajba, u grazzi ħafna lilkom tal-istedina. Aw post vera sabiħ, ma jonqosni xejn. Rilassati, u fil-fatti jiena ngħidu li wara l-festival li mmorru niklu ġej jiena nagħmlu proprju waqt sibtin. Vera, taf kemm ilna ngħidu. Ilna ngħidu. Vera, vera. Ħa nistednek biex tagħżel proprju l-ikla tiegħek. Infakrek illi trid tagħżel starter minn korsu deserta. Ovvjament, imbagħad meta jitlaq il-ħin tittagħżel il-frażijiet, il-kliem li se jinsertaw jitilgħu u trid titkellem fuqhom u tassoċjahom iktar miegħek. Tajjeb. Mhix problema għax il-menu vera kbir. Ejja, x'qed jiekol, x'qed jiekol jien kollox inħobb normalment. M'hemm xi ħaġa li ma niggustax, ħanħobb ħalek jiena. Ettara, taf dani. Naf dak. Isma' qed ihdej il-baħar tixnetu xi ħaġa fuq il-ħut. Ejja, mela starter. Mela ħanieħdu mussels. Tajjeb. Bħala starter. Imbagħad nieħdu swordfish. Tajjeb. Perfekt. U deżerta, x'se nieħdu? U deżerta. Trid nieħdu ftit frottek. Jew xi kastatella. Ħana lek inti ħu l-frott, inħu l-kastatella. Tajjeb, imbagħad naqsmu, tajjeb, tajjeb. Nagħmlu hekk, mela l-ħin tela, issa ħalli naraw xaw flies bucket għalik. Irid nagħżel jiġifieri. Tittagħżel ibda, ħanaraw. Ħanaraw, ħanaraw. L-ewwel waħda hija lingwa, lingwa. Jien naf illi inti l-lingwa Maltija tfisser ħafna għalik. Eżatt, tażiltili, l-ewwel waħda. Insertat, veru nsertat. U naf li tħobb tkanta ħafna bil-Malti hu. Ekku. X'qed tfisser għalik il-lingwa Maltija u kif tħossu meta tkanta bil-Malti? Ħanibdew minn hemm, il-lingwi kollha jogħġbuni, jiena vera kont fan tal-lingwi speċjalment anke l-iskola, eċċetera. Imma l-lingwa Maltija hija l-lingwa li inti titwieled fiha li tħossha l-aktar qrib tiegħek. U għalfejn tħobb tkanta bil-Malti? Għax l-aktar lingwa li biha nħossni qed nesprimi ruħi l-aħjar. Qed nesprimi ruħi bl-aktar mod awtentiku għax jiena biha qed l-ewwel kliem u biha qed l-ewwel emozzjonijiet. U b'dik il-lingwa naħseb għax aħna għandna lingwa li biha naħsbu meta nitkellmu magħna nfusna nużaw lingwa. U jiena dik il-lingwa għalija hija l-Malti. Jiena naf illi x'ħalli nkun hemmhekk, naf illi qed tippreparaha bħalissa li x'dal waqt għandek il-kunċert bil-lingwa Maltija. Laqgħdem fiha nsemmuhu. Felu it-tnedija, sena mit-tnedija tal-album tiegħi, dak il-riskju kbir għad l-album, jiena bdejt ngħid album bil-Malti, kollu kanzunetti oriġinali, minn ħaj jisimgħu, minn ħaj jixtrih. Jiena nisimgħu ħafna. U sena wara llum nirrealizza kemm kien hemm maċċ u kemm vera sab postu dan l-album. Meta ħajkun il-kunċert? Il-kunċert se jkun dal-waqt fl-10 ta' Jannar, is-sibt fl-għaxija l-Gażin Malti l-Belt. Għallum ġimgħa. Kollox live, il-mużiċisti kollha qed idoqgħu live arranġamenti ġodda tal-kanzunetti mhux tal-album biss, imma anke kanzunetti ġodda u ħafna sorpriżi, ġifieri mhux ħa nisimgħu mużika. Ħerqan ħafna biex inkun hemmhekk jiena. Vera, ħa tkun jien nipprova li kull ħaġa li norganizza tkun esperjenza li meta xi ħadd jidħol u jesperjenza dik il-ħaġa ma jinsiex faċilment. Il-ħaq oħra, jiena nistieden tal-ispettaturi, n-nies li qegħdin jarawna l-minqija tagħhom magħna fil-restorant biex jagħti supporti l-artisti Maltin. Ħalma tagħmlu intom permezz tal-mezzi tax-xandir. Il-flus, il-flus huma importanti fil-ħajja tiegħek. Huma importanti sakemm huma importanti. Jiġifieri huma importanti għaliex bla flus la tanqas dbus, jiġifieri importanti għaliex trid tgħix fil-ħajja. Ma time limitu, jiġifieri. Mhumiex kollox. Il-flus huma il-mezz li bihom inti tista' tasal għall-affarijiet materjali. Imbagħad hemm l-affarijiet oħra li mhumiex materjali. U ma ġibhomx biex. Ma jisewx flus li huma ħafna aktar prezzjużi, ma jkollna nammettu li llum trid tagħmel flus. Xi ħaġa li nemmen ħafna fiha hija li l-flus trid taħdem għalihom, jiġifieri trid tkun. Għajtom meritevolment, inkella ma jiswewx, mhux vera jiswew dak il-flus li ma taqlax minn. Karriera, l-karriera xi tfisser għalik, korason? Il-karriera tfisser din il-parabola li intallimt meta kont żgħira tat-talenti. Li inti Alla jtik it-talenti, hemm inti ftit, hemm inti ħafna l-importanti li għandek tkattarhom. Mhux biss tużhom, imma tagħmel iktar minnhom. U allura permezz tal-karriera tiegħi jiena nipprova nuża u nutilizza it-talenti li għandi mhux biss nużhom, imma nipprova nkabbarhom kemm jista' jkun. X'hemm iktar hawnhekk tgħid. Data nħossu tqila u ħafna. U ħafna, e vera u ħafna. Qed nħossu tqil llum l-ice bucket. Mela. Ma daw ġej fuq is-sewwa. Skont jekk ħallix ħafna. Maħfra, lesta taħfer xi ħadd li forsi veru jweġġak u jew iweġġal xi ħadd li tħobb inti. L-istat taħfer? B'egoizmu jiva.
nejdek b'egoizmu għaliex min jaħfer fil-verità jkun qed jagħmel ġid lilu nnifsu. U jistrih proprjament minn ġew. Għaliex meta inti żomm kontra xi ħadd, jiena nista' ngħid li f'ħajti ma nobgħod il-ħadd u naħseb lest li ninsa wkoll, jiġifieri nsejt ħafna mill-lemel ħażin. Taħfer u tinsa. Iva. Għaliex hemm min jgħidlek naħfer imma ma ninsix. Inti tinsa. Taħfer u ninsa bir-reperkussjonijiet kollha li jiġu wara li inti terġa' tweġġa' imma jien aktar kuntente għax inħossni safja u nħossni paċi mal-kuxjenza. Tajjeb, fadlilna l-aħħar minuta u rrid nagħmlu ħafna aktar f'din l-aħħar minuta, ħalli naraw, ħalli ovvjament wara mbagħad nibdew niklu l-ħut. Fortuna. Tħossok persona fortunata? Ħafna. Veru? Ħafna. Mhux fortunata ġifieri pereżempju nilab in-numri u jitilgħu l-età. Imma ġewna ħafna affarijiet tajbin fil-ħajja. Alright, alright. Lajjiet, jiġi laqgħu xi qlaja fuqek u vera dejqitek? Jaqgħu, eħe, lajjiet. Tweġġak? Le, għax tal-limt nkampa magħhom. U jiena nista' ngħid fortunata ħafna illi n-nies ma jċaqxux ħafna kontrija. Jiġifieri naħseb pjuttost meta nismagħhom anke eżempju kun għaddejhom nismagħhom jitkellmu, ma nismax ħafna affarijiet kontrija. U dik waħda mill-raġunijiet għalfej fortunata. Ekku, ħa naraw x'hemm iktar fadal-aħħar ftit sekondi, vera tal-aħħar di, ħa naraw x'inhi. Razziżmu. Kontri ħafna ħafna ħafna. M'hemmx imma xi razza ta' nies li forsi ma tħossokx komda magħhom jew hekk. Le, għaliex jiena nemmen li l-bniedem għandu d-dinjità u tal-imma kuluru u tal-imma fema hu anke jekk żbali għall-bniedem għandu jkollu d-dinjità. Jiġifieri bniedem ma tista' tneħħilu kollox, ma tistax tneħħilu d-dinjità. U bniedem minkejja l-karatteristiċi kollha tiegħu. U jiena mjien ħadd biex niddeċiedi minu tajjeb, minu ħażin, minu inferjuri, minu superjuri. U l-iktar ħaġa importanti għalli jien biex ġejt kif jien bajda u ġejt fil-familja li ġejt u ġejt nejx Malta fil-kumditajiet kollha li għandna ma għamilt xejn. Ġifieri dawn mhux mertu tiegħi. Iktar minn għattieħor. Għattieħor ġiet fil-fortuna jħollek. Il-fortuna u għalhekk jien m'għandi l-ebda dritt li niġġudika l-ħaddieħor fuq ċirkostanzi tiegħu. Qed nħoss nitkellem hekk fil-fatt aħna ħalli nibqgħu hawnhekk ħalli. Għandna bżonn immorru nerġa' nieklu eh wara din. Tsawwar issa neklu dilek. U ħafna hawnhekk. Però jiena nirringrazzjak nixtieq nawguralek għal kunċert li se tagħmel propju bħallum ġimgħa. Naf li l-Maltin ħalli jagħtuk support, ħa jagħtu support lilek bħall-artista bħal ma jagħtu wkoll l-artisti lokali. Kollha nixtieq nirringrazzja lil Roma Restaurant li laqgħana hawnhekk u ħalli jagħtina l-ikla. U ħalli noqogħdu aħna hawnhekk rilassati, relax inħallu rajn kompli għaddej fl-istudio u jikkombattu kull ma sifteks għallu u aħna jena għawek rilassati niklu namlu l-eklatana. Tajjeb? Isma, għan istedinom biex bħallum ġimma jena għadu maħna fil-konċert se tkunu għemmentum u koll il-gazin Malti jibda fit 8:30. Ġifir kullħat mistiden specialment dawk li għandhom l-album il-gazin Malti jena ħerqan ħafna. Nawguralek. Grazzi, grazzi ħafna.